Intom temnu li kieċ kembri u għapersona ta' integrita? It-tini domanda i dwar l-skandlu i Intom temnu illi Simon Buzutil f'tijem ma' Vladimir Putin biex jinħolo l-skandlu i U it-tillet domanda i intom ta'qblu mal pressjoni u l-attak li għamel Dr. Joseph Muscat fuq il-ġudikatura? Jina, jina mussan idħol fil-merti tal ebda minnum kolla u ma taħt investigazzjoni, kollha edin fqoddim il-magistrati, il-poplu -il jrit jara l verità meta din toħroġ. U naħseb illi izmin -il -iz jatina parir. ċe, mtom seti kommentaw, fuq l integrità ta' kħiċ, kem bieċi fuq staff tal-Prim-Ministru, it titkelmu dwar Simon Bujġiti, Vladimir Put, muset it-kellem muxejf warda. Stik ma' importax sa' sejt domandi għaddi minna' r-tweġiba. Għalliex publikament il-parti laburista jitkellem fuq dawn li xuż, meta metta' konfrontati bil-ġurnalisti ta'ħalbu mill-mistoqsijiet. Tled domandi minna' jrebda' r-tweġiba.